għal iktar informazzjoni. Grazzi. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu l-imħabba ta' Alla il-Missier u l-aqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom ilkoll. U miegħek ukoll. Llum il-Knisja qiegħda tagħmel it-tifkira ta' San Vincenz de Paul, saċerdot minn Franza, li jagħmel minn kollox biex mhux biss jgħix l-Evanġelu, imma biex dan bl-azzjonijiet tiegħu bil-mod ta' kif jgħix jiġi mxandar lill-ifqar fost il-fqar. Ejn nitolbu lill-Mulej illi jagħtina din il-grazzja li aħna wkoll inwasslu l-imħabba tiegħu, inwasslu l-providenza tiegħu bil-mod ta' kif ngħixu aħna. Għadrabi li m'għamilniex hekk, għadrabi li ħsibna biss fina nfusna, ejjew nitolbu maħfra l-Alla. Nistqar l-Alla illi jista' kollox u lilkom ħuti li jiena dnibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-għemil u billi ħallejt dmirijieti. Ħtija tiegħi, l-akbar ħtija tiegħi. Għalhekk nitlob il-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġlu l-qaddisin kollha u lilkom ħuti biex jitolbu għalija il-Mulej Alla tagħna. U jħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrilna id-nubit tagħna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Nitolbu. O Alla, inti saħħaħt b'virtujiet kbar lis-saċerdott San Vincenz de Paul fl-appostolat tiegħu għas-salvazzjoni tal-foqra u għall-formazzjoni tal-kleru. Għamel illi nitħeġġu bl-Ispiritu tiegħu biex nożżu dak illi ħab u nagħmlu dak illi nitalmu minnu. Bibnek Ġesu Kristu Sidna illi hu Alla u li miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu s-Santu Alla wieħed għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Zakkarija. Erfajt għajnejja u ħarist u wara kien hemm raġel li fidu kellu ħabel biex iqis u jinetlu fejn inti sejjer. U weġibni sejjer inqis il-Ġerusalem biex nara kemmu l-wisa tagħha u kemmu t-tul tagħha. U wara l-anġlu li kien kellimni waqaf u anġlu ieħor resaq jiltaqa' miegħu. U dak qallu, iġri, kellem il-dak iż-żagħżugħ u għejdlu Ġerusalem hi magħmra bħal bliet mingħajr swar. Daqskemm ikun hemm nies u bejjem ġo fiha. U jien inkun għaliha oraklu tal-Mulej, ħajt tan-nar madwarha u nkun is-sebħ tagħha f'nofsa. Għajjad bil-ferħ u nfexx fil-Ena bint Sion għaliex arani ġej biex nammar f'nofsok, oraklu tal-Mulej. U kotra kbira ta' ġnus jingħaqdu dakinhar mal-Mulej u huma ikunu l-poplu tiegħi u jien nammar f'nofsok. Il-kelma tal-Mulej inroddu ħajr lill-Alla. Salm risponsorjali. Il-Mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-Mulej ħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Isimgħu ġnus kelmet il-Mulej
xandruha il-bot fil-gżejjer u għejdu dak li xerret lill-Iżrael jiġbru u jħarsu kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Għax il-mulej feda l-Ġakobb ħelsu minit wieħed aqwa minnu. Għad jiġu u jannu fuq l-olja ta' Sijon u wiċċhom jiddi minħabba t-tieba tal-mulej. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Imbagħad jifirħu xbejbiet bis-sfin, jifirħu żgħażagħ u xjuħ. Jien inbiddel il-vistu tagħhom fena, infarraġhom u nferraħħom wara l-hemm tagħhom. Flimkien, il-mulej iħarisna kif ir-raj iħares il-merħla tiegħu. Is-Salvatur tagħna Kristu Ġesu ered il-mewt u dawwa lil-ħajja permezz tal-Evanġelu. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Qari mill-Evanġelu skont San Luqa. Glorja lilek, mulej. F'dak iż-żmien, waqt li kulħadd kien imnixxef bil-għaġeb quddiem dan il-kobor li ma bħalu tgħallam, Ġesu qal lid-dixxipli tiegħu: Iftħu idnejkom sewwa għal dawn il-kelmiet. Bin il-bniedem għandu jkun moti fidejn il-bnedmin. Iżda huwa ma femuhx dan il-kliem u baqa' mistura lihom hekk illi ma qabdu xejn minnu u beżgħu jistaqsuh dwar dak li kien qal. Il-kelma tal-mulej. It-tifħir lilek Kristu. Immaġinak sejjer lura il-pajjiż tiegħek illi tiftakru fil-glorja tiegħu, illi tiftakru bħala pajjiż illi ħanuża l-kliem tal-Bibja stess inixxi ħalib u għasel u issa taram il-dan it-tempju imfarrak Borġ Ġebel. Hija l-esperjenza tal-poplu ta' Iżrael illi ġej lura mill-eżilju u jħares lejn dan il-post illi kien il-glorja ta' Alla fejn Alla jinżel u jammar f'nofs il-poplu tiegħu u issa qiegħed Borġ Ġebel. Din il-ġimgħa kollha tkellimna fuq Ġerusalem illi qiegħda terġa' tiġi mibnija. Il-profeta Zakkarija illum ikompli jitkellem fuq dan il-livell u jagħmel il-qalb lill-poplu ta' Iżrael illi minkejja li Ġerusalem għada qiegħda tinbina, minkejja li Ġerusalem is-swar tagħha l-ħitan li jdawruha huma mġarfin, xorta waħda qiegħda mimlija bil-barka ta' Alla. Hemmhekk in-nies illi jagħmlu fiha qishom qegħdin joħorġu l-barra x'hemm ħanuża l-kelma iżejjed u ħerġin il-barra li turi din l-abbundanza tal-barka ta' Alla mal-poplu tiegħu. Imma f'dan il-mument tal-ħtuħ il-qalb, f'dan il-mument fejn għadhom ġejjin lura kollox imfarrak u ma jafux jekk hux ser jerġa' jdur xi ħadd ieħor kontrihom, permezz tal-profeta Zakkarija
Alla jagħmel il-qalb lill-poplu illi hu ser ikun qiegħed idawwarhom bħal ħajt tan-nar. Alla stess illi jieħu ħsiebhom. U ġib f'moħħna il-mument fejn l-istess poplu ta' Iżrael ħareġ mill-Eġittu u l-kolonna tan-nar u sħaba kienu jgħinuh biex imur fejn hemm bżonn. L-istess kolonna tan-nar kienet dik illi waqfet il-Farawn milli jidħol u jkisser lill-poplu ta' Iżrael illi għadu kif ħareġ mill-Eġittu. U l-istess esperjenza illi allura qiegħda fil-memorja ta' dan il-poplu, il-mulej issa jużan biex jiena qiegħed inħadnek, jiena qiegħed madwarek dan il-ħajt tan-nar illi nieħu ħsiebek. Imma mhux hekk biss, il-barka tal-mulej tkun magħkom u jien nammar f'nofskom. Il-mulej ipoġġi l-qalb tal-poplu f'posta billi juri illi hu se jkun hemm magħhom f'nofshom. Nagħmlu ftit fast forward u qiegħed hemm fil-Vanġelu Ġesu f'nofs id-dixxipli imma qiegħed jgħidilhom liema tip ta' Messija ser ikun mogħti f'idejn il-bnedmin. U allura dan il-ħajt tan-nar illi jipproteġi il-poplu ta' Iżrael f'moħħna naqrawh mal-ewwel is-salib ta' Ġesu illi jibqa' jipproteġi kontra t-tifrik tad-dnub illi jkisser ir-ruħ u l-qalb tagħna. U fil-mument fejn jiena naħseb li spiċċa kollox kif kienu qegħdin jaħsbu il-poplu ta' Iżrael, ejja niftakru illi ma spiċċax kollox. Għaliex il-mulej rebaħ fuq id-dnub tagħna. Il-mulej rebaħ fuq id-djufija tagħna. Mela ejja nifqu u nitolbu lill-mulej. Fil-mument fejn aħna nsibu t-tifrik fil-ħajja tagħna, fil-mument fejn naħsbu li spiċċa kollox, ibagħtilna il-kelma tiegħek illi sostnina. Il-kelma tiegħek illi turina illi jint qiegħed magħna lest illi tidħol għalina. Ejja nresqu it-talbit tagħna quddiem il-mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha li għaddejjin minn mumenti ta' nixfa fil-ħajja spiritwali tagħhom, mill-mumenti fejn jaħsbu illi spiċċa kollox, biex bit-tama fik jerġgħu jsibu dik lid tal-imħabba illi tigwidhom. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għal dawk kollha illi inti tibgħat biex iwasslu il-messaġġ ta' tama l-oħrajn. Ħalli bħalma dan l-anġlu lil Zakkarija u Rieħ illi l-mulej qiegħed hemm ser jammar f'nofshom, hekk ukoll aħna wkoll nisimgħu il-kelma ta' kuraġġ illi twassalna biex niltaqgħu miegħek. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Fil-festa ta' San Vincenz de Paul, nitolbu għal dawk kollha l-anzjani tagħna li qegħdin fil-faċilità ta' San Vincenz de Paul. Imma wkoll għal dawk kollha li qegħdin f'xi post ta' l-anzjani jew fl-isptarijiet. Biex hemmhekk ukoll isibu persuni li jagħtu din it-tama, isibu persuni li juru illi l-mulej qiegħed hemm miegħek ħdejk. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li hemm fl-isptarijiet, għal dawk il-mordam illi m'għandhom ħadd min iżurhom, għal dawk illi waslu fl-aħħar mumenti ta' ħajjithom, għal paċi fid-dinja. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal aktar vokazzjonijiet saċerdotali u reliġjużi biex il-kelma tiegħek tkompli tixxandar
fil-qlub li l-aktar għandhom bżonnok. Nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Ilqa mulej dawn it-talbiet u l-ħafna tal-pieħor li għatem moħbi fil-qlub tagħna. Għatina dak li aħna neħtieġu għas-salvazzjoni tagħna u l-grazzja li nilqaw dak kollu li inti tatina. U dan kollu nitolbuh bl-istess Kristu Sidna. Amen. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob il-Alla il-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u glorja ta' ismu għal ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. O Alla, inti tajt il-grazzja lis-saċerdot San Vincenz de Paul biex ifassal ħajtu fuq il-vittma li kien joffrilek fiċ-ċelebrazzjoni tal-misteri qaddisa. Għamel illi bis-saħħa ta' dan is-sagrifiċċju aħna wkoll insiru offerta li toġbok bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu lubna il fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżżu ħajr lill-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xieraq. Sewwa u xieraq tassew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek il-ħajr bi Kristu Sidna. Għax biex timla bil-ferħ lill-Knisja tiegħek fil-festa ta' San Vincenz de Paul, inti tqawwija bl-eżempju tal-ħajja tajba tiegħu, issaħħaħa fil-erf bit-tagħlim li hu xandar u tilqa' t-talb li jagħmilek għall-ħarsien tagħha. Għalhekk flimkien mal-anġlu mal-qaddisin kollha intennulek innu ta' tifħir u ngħidu bla jeda. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċiti, ismawitu l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għola tas-smawiet, imbirek minn ġej fis-sem il-mulej, osanna fil-għola tas-smawiet. Qaddis tassew int mulej, int il-għajn ta' kull qudussija. Qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Sidna Ġesu Kristu, illi meta kien ser jingħata biex minn raj ħibati ħajl ħobs, rat il-ħajr, qasam tali d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-kol minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara riklaħa l-kalċi, reġarat il-ħajr taħ li d-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jixxeret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħi.
Danu il-misteru tal-fidi. Inħabbru l-mewt tiegħek mulej, inxandru bil-ferħ il-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna nagħmlu dan tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek il-ħajr għaliex għoġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqadna f'ġisem wieħed lilna illi nieħdu sehem mill-ġisem u mid-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa il-Jun mal-Arċisqof tagħna Charles mal-Isqof Joseph il qiegħed jgħinu mal-Isqof Anton u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien, ftakar fil-mejtin kollha. Daħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenn għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem, flimkien mal-Verġni Mqazza l-Om ta' Alla Marija, ma' żewġa San Ġusepp, mal-Apostli u mal-Qaddisin kollha li għexu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek Alla missi li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ejjew nduru lejn missierna tas-sema u nitolbu t-talba illi tagħmel naħwa ta' xulxin. Missierna illi inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun nitrid int kif fis-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru lil min hu ħati għalina. La ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, għatina fit-tiba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħilsa dejjem midnub u mħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw il-għena u l-miġġija tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Għax tiegħek jassaltna il-qawwa u l-glorja l dejjem. Mulej Ġesu Kristu li jett l-apostli tiegħek inħallilkom islim u nagħtikom islim tiegħi la tħarisx lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija islim u laqda li inti trid fiha, inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-paċi tal-Mulej Ġesu tkun dejjem magħkom. U miegħek ukoll. Nagħtu l-paċi lil xulxin. Il-ġisem flimkien mad-demm ta' Sidna Ġesu Kristu ikunu jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Amen. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna lina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi d-nubiet tad-dinja għatina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewt tiegħek kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. Dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni miħtieti kollha minn kull ħażen, żomm dejjem fidili l-kmandamenti tiegħek u tħallina qatt ninfiret minnek. Mulej Ġesu Kristu nitolbok biex itqarbina bil-ġisem u d-dem tiegħek ma tkunx il-kundanna tiegħek, iżda ħniena kbira tiegħek u l-fejqan u l-ħarsien ta' ruħi u ġismi. Dan hu l-ħaruf ta' Alla. Dan hu dak li jneħħi id-dnub tad-dinja. Ħenjin aħna l-koll illi mistiedna għal din l-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jistħoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħek. Iżda jgħid biss kelma waħda u ruħi tkun imfejqa. Flimkien ngħidu it-talba għat-tqarbina tax-xewqa. Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament
Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija. Imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija sagramentalment, nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi, Ġesu tiegħi, biex jiena niġi għandek. Ħeġġiġni bl-imħabba għalik, biex f'ħajti u f'mawti jiena nemmen fik, nitma' fik u nibqa' nħobbok għal dejjem. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqa' dejjem ta' dejjem ammen. Għal dawk li qegħdin isegwuna minn fuq it-televiżjoni, nixtiequ nafżaw li minn nhar it-tnejn il-quddiesa ser tibda tkun fuq TVM Plus u mhux fuq TVM. Mit-tnejn sas-Sibt il-quddiesa tibda tkun fuq TVM Plus u mhux fuq TVM. Il-ħadd tkun fuq TVM. Il-ħin jibqa' xorta fid-9:09 minn nhar it-tnejn li ġej. Nitolbu. Mulej, inti iġġedditna bis-sagrament tas-sema. Fiċ-ċokon tagħna nitolbuk biex nitqanqlu mill-eżempji ta' San Vincenz de Paul u jkollna l-għajnuna tat-talb tiegħu ħalli mmorru nxandru l-bxara t-tajba lill-foqra fuq il-passi ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna illi jgħix u jsaltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Il-mulej magħkom U miegħek ukoll. u jberikna Alla illi jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispiritu Santu. Amen. Imbirku l-mulej u Inroddu nroddu ħajr ħajr lill-Alla. lill-Alla. Il-barka twassalna fit-tmiem tal-quddiesa tal-lum. It-talba ta' Rużarju tistgħu issegwuha online fuq knisja.mt u Newsbook Malta, jew fuq il-paġna ta' Facebook u YouTube tal-Arċidjoċesi ta' Malta. Infakkarkom li kull min jixtieq jgħin lill-Arċidjoċesi ta' Malta tkompli ħidmieta bix-xandir tal-quddies jista' jagħti donazzjoni online jew permezz ta' ċekk indirizzat lil Arċidjoċesi ta' Malta u iktbulna li d-donazzjoni tagħkom hija għal dan il-għan. Aktar dettalji jinsabu fuq knisja.mt/donazzjonijiet. A journey through history and culture, exploring Malta's rich religious heritage. Each site is a hidden gem with its own story of faith, art, and culture that for centuries shaped the Maltese people. Whether you are interested in history, art, or simply seeking a moment of peace, Church Trails are a unique experience for you. Follow the trail, witness the faith. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Alla tagħna isma' t-talb tagħna, eħlesejna u jieqaf magħna. Glorja lill-Missier u lill-Iben u lill-Ispiritu Santu kif kien mill-bidu issa u dejjem u jibqa' dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima urina li inti jomna, għalik isma' t-talb tagħna Ġesu li twieled għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fl-ewwel misteru minn tal-ferħ meta l-Anġelu Gabriel ħabbar lil Sittna Marija li kellha tkun omm Alla. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek
ikun li trid int kif fis-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u l-addaħannix fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Glorja l-Missieru lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem, Amen. Marija Santissima, urina li inti omna għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi jaħfirna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. It-tieni misteru meta Sittna Marija marret iżżur lil qariba tagħha Santa Elisabetta. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun li trid int kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u l-addaħannix fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna, Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin,
issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u riet ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Nasbu fit-tielet misteru minn tal-ferħ meta sidna Ġesu Kristu twilet fil-art ta' Betlem. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitritint kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti omna, għalik jisma' t-talb tagħna. Ġesu li twilet għalina u riet ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fir-raba' misteru minn tal-ferħ meta Sittna Marija u San Ġusepp ippreżentaw lil Ġesu fit-Tempju. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek, ikun nitritint kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, għafrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina, u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omm Alla, itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Liben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twilet għalina u rid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna, eħlisna min-nar tal-infern, u l-ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Naħsbu fil-ħames misteru minn tal-ferħ, meta Sittna Marija u San Ġusepp tilfu lil Ġesu u wara 3 ijiem sabuh fit-tempju jiddisputa mad-dotturi. Missierna li inti fis-smewwiet jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun nitrid int kif is-sema hekk hawn fl-art. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrilna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Omma Alla, itlob għalina mid-dinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija il-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu.
Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Marija Santissima, urina li inti jomna, għalik jisma' t-talb tagħna, Ġesu li twiret għalina u rrid ikun bniedem bħalna. O Ġesu tiegħi, aħfrilna dnubietna ħlisna min-nar tal-infern, kull ġenna l-erweħ kollha, speċjalment il-dawk l-aktar l-għandhom bżonn tal-ħniena tiegħek. Salve Reġina, slim għalik Sultana, om tal-ħniena ħajja ħelwa u tamatana, slim għalik li hekk ngħidu għaliex aħna trufnati u li teba. Lilek nitnedu aħna u nibku f'dan il-wiet ta' dmuħ. Ejja mela avukata tagħna, daw għalejna dawk il-għajnejn tiegħek tal-ħniena, u urina wara dan it-trufnament il-Ġesu frott imbirek tal-ġuf tiegħek. O ħanina, o pija, o ħelwa, o Verġni Marija. Skont il-fema u għal-bżonnijiet tal-Papa. Missirna li jinti fis-smewwiet jitqaddes ismek li ġisaltnatek ikun nitritint kif is-sema hekk hawn fl-ard. Ħobżna ta' kuljum għatina llum, aħfrinna dnubietna bħalma naħfru minnu ħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib iżda ħlisna mid-deni. Amen. Slim għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbirka inti fost in-nisa u mbirek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Malla itlob għalina midinbin, issa u fis-sija tal-mewt tagħna. Amen. Glorja il-Missier u lill-Iben u lill-Ispirtu s-Santu. Kif kien mill-bidu saw dejjem jibqal dejjem ta' dejjem. Amen. Għatihom o mulej il-mistrieħ ta' dejjem. Id-dawl ta' dejjem jiddi fuqhom. Jistrieħu fis-sliem. Amen. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ħniena. Kristu ħniena. Mulej ħniena. Mulej ħniena. Kristu ismana. Kristu ismana. Kristu il-qajt talb tagħna. Kristu il-qatt talb tagħna. Missier Etern Alla. Ħenna lina. Iben Alla illi fdejt id-dinja. Ħenna lina. Spiritu qaddis Alla. Ħenna lina. Trinità qaddisa Alla wieħed. Ħenna lina. Imqazza Marija. Itlob għalina. Imqazza Omm Alla. Itlob għalina. Imqazza xebba ta' xbejbiet. Itlob għalina. Om ta' Kristu. Itlob għalina. Om il-Knisja. Itlob għalina. Om tal-ħniena. Itlob għalina. Om tal-grazzja ta' Alla. Itlob għalina. Om u xebba. Itlob għalina. Om it-tama. Itlob għalina. Om li żjed safja. Itlob għalina. Om li żjed nadifa. Itlob għalina. Om bla teba. Itlob għalina. Om li tistħoq l-imħabba. Itlob għalina. Om tal-aġeb. Itlob għalina. Om tal-parir it-tajjeb. Itlob għalina. Om ta' min ħalaqna. Itlob għalina. Om ta' min salvana. Itlob għalina. Xebba kollok aqal. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull qima. Itlob għalina. Xebba li tistħoq kull foħrija. Itlob għalina. Xebba kollok seta. Itlob għalina. Xebba kollok ħniena. Itlob għalina. Xebba dejjem marbuta ma' Alla. Itlob għalina. Mera tal-qdusija. Itlob għalina. Tron tal-erf. Itlob għalina. Bidu tal-ferħ tagħna. Itlob għalina. Amara tal-Ispirtu s-Santu. Itlob għalina. Amara ta' kull grazzja. Itlob għalina. Amara ta' kull tieba. Itlob għalina. Warda mistika. Itlob għalina. Torri ta' David. Itlob għalina. Torri tal-Avorju. Itlob għalina. Dar tad-deb. Itlob għalina. Arka tar-rabta l-ġdida. Itlob għalina. Bieb tas-sema. Itlob għalina. Kewba ta' filgħodu. Itlob għalina. Saħħa tal-morda. Itlob għalina. Ken tal-midinbin. Itlob għalina. Faraġġ tal-migranti. Itlob għalina. Faraġġ tal-imniktin. Itlob għalina. Għajnuna tal-insara. Itlob għalina. Sultana tal-anġli. Itlob għalina. Sultana tal-patriarki. Itlob għalina. Sultana tal-profeti. Itlob għalina. Sultana tal-apostli. Itlob għalina. Sultana tal-martri. Itlob għalina. Sultana tal-konfessuri. Itlob għalina. Sultana tal-verġni. Itlob għalina. Sultana tal-qaddisin kollha. Itlob għalina. Sultana imnisla mingħajr l-ewwel teba. Itlob għalina. Sultana imtella s-sema. Itlob għalina. Sultana tal-Rożarju imqaddes. Itlob għalina. Sultana tal-familja. Itlob għalina. Sultana tal-paċi. Itlob għalina. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi d-nubiet tad-dinja. Aħfrilna nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ismana nitolbuk mulej. Ħaruf ta' Alla illi tneħħi d-nubiet tad-dinja. Ħenna lina.
Itlob għalina qaddisa Alla biex ikun jisħoq ilna dak li wedna Kristu. nitolbu. Għati lilna għaddejja tiegħek mulej Alla nitolbuk illi jingawdu dejjem is-saħħa tar-ruħu tal-ġisem u bl-interċessjoni tal-imqazza u glorjuża Marija dejjem Verġni inkunu meħlusin mid-dwejjaq ta' issa u ngawdu il-għena ta' dejjem bi Kristu Sidna. Amen. Talban il-San Mikiel Arkanġlu. San Mikiel Arkanġlu idħol għalina fit-taqbida, kun int il-għajnuna tagħna kontra il-ħażin u tnassis tad-demonju. Irrażnu Alla nitolbuk bil-ħerqa. Inti l-aqwa fost il-qtajja tas-sema, itfa bil-qawwa ta' Alla fil-qiegħ tal-infern li xitan u l-ispirti ħżiena l-oħra li jiġġerrew fid-dinja għat-telfien tal-erwieħ. Amen. Talban il-San Giuseppe. Slim għalik ħarries tal-feddej u għarus tal-Verġni Marija. Lilek Alla fdalek lill-ibnu, fik Marija għedet il-fiduċja tagħha. Miegħek Kristu trawwem bħala raġel adult. Qaddes Giuseppi, kun missier għalina wkoll u mexxina fit-triq tal-ħajja. Aqlalna il-grazzja, il-ħnina u l-kuraġġ u ħarisna minn kull deni. Amen. Amen. San Giuseppe. Itlob għalina. San Sebastian Martri. Itlob għalina. San Turrocco. Itlob għalina. San Paolo Missirna. Itlob għalina. San Publiu. Itlob għalina. San George Prekam. Itlob għalina. Beatu Nazio Falzon. Itlob għalina. Beata Adeodata Pisani. Itlob għalina. San Vincenz de Paul. Itlob għalina. Intom qaddisin protetturi tagħna. Itolbu l-Alla għalina. Nitolbu. U Alla li f'dan is-sagrament tal-aġeb ħallejtinna t-tifkira tal-passjoni tiegħek, għatina nitolbuk illi nqimu l-misteru tal-ġisem u d-dem tiegħek, hekk li nħossu fina bla qiegħda dak li rebħitinna l-fidwa tiegħek, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Amen. Ikun imbierek Alla, imbierek l-isem imqaddes tiegħu, imbierek Ġesu Kristu veru Alla u veru bniedem, imbierek l-isem ta' Ġesu, imbierka l-qalb qaddisa tiegħu, imbierek id-dem għażiż tiegħu, imbierek Ġesu fis-Santissimu Sagrament tal-Artal, imbierek l-Ispiritu s-Santu Paraklitu, imbierka l-kbira Alla Marija Santissima, imbierka l-imqazza u immakulata konċezzjoni tagħha, imbierek it-tluħ glorjus tagħha fis-sema, imbierek l-isem ta' Marija Verġni u imbierek San Giuseppe Arust Kastissimu tagħha, imbierek Alla fl-anġli u l-qaddisin kollha tiegħu.